se nagħtu l-ikbar żieda fil-pensjonijiet. Qed nagħti garanzija illi kull pensjonant se jara żieda ta' mhux anqas minn 15 euro fil-ġimgħa fil-leġislatura li jmiss. Dan se jfisser żieda ta' xejn anqas minn minimu ta' 2,340 euro fil-pensjoni tul il-leġislatura. Dan apparti żieda tal-għoli tal-ħajja li se tinħadem b'mekkaniżmu li huwa aktar ġenerus minn dak tal-kola. Il-kalkolu tagħna hu li f'leġislatura din il-miżura se tfisser li 240 miljun euro se jibqgħu fil-bwiet tal-pensjonanti tagħna. Iżda, mhux se nieqfu hawn. Se nħabbru wkoll fil-jiem li ġejjin kif dak li wieħed fil-kampanja tmexxija tal-Partit Laburista se nkunu qegħdin inwettquh. Il-pensjonanti kollha se jkunu awtomatikament intitolati biex jibdew jirċievu b'xejn il-mediċini kollha li qegħdin fuq il-formularju tal-Gvern. Sostenn ta' 40 miljun euro fis-sena fuq spiża essenzjali li teffettwa l-ħajja tal-anzjani tagħna.